Il-Partit Nazzjonalista għandu jżomm it-triq tal-valuri u l-prinċipji. Nemmen li huwa bekk li nistgħu nirbħu qalb in-nies. Hekk sostna il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil waqt intervista li saritlu s-sibt filgħodu waqt il-programm Newsbook fuq l-istazzjon tar-radju RTK. Anki jekk jidher illum f'pajjiżna illi li tarmi l-valuri u li tarmi l-prinċipji trebbaħlek il-voti. Jien minix lest nagħmel hekk. Illum tlift, imma darb'oħra il-valuri kapaċi jirbħu. Mistoqsi dwar ir-riżultat tal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew, Simon Busuttil qal li r-riżultat kien wieħed diżappuntanti u li waslu biex jikkunsidra r-riżenja. Imma fl-aħħar mill-aħħar u qal li l-ħfef ħaġa tkun li jitlaq iżda dmiru u li jkompli jaħdem. Jien id-deċiżjoni tiegħi mhux nhar it-tnejn ħatta, id-deċiżjoni tiegħi illi nagħti qalbi u ruħi kollha għall-Partit Nazzjonalista ħatta s-sena li għaddiet. Meta aċċettajt illi nikkontesta għal kap tal-partit bit-tajjeb u l-ħażin tagħha. Jiġifieri kemm fil-mumenti diffiċli, kemm fil-mumenti sbieħ. Meta tkellem dwar id-delegazzjoni l-ġdida tal-Partit Nazzjonalista għall-Parlament Ewropew, Simon Busuttil qal li l-partit laħaq il-mira tiegħu ta' 3 siġġijiet u ħabbar li biqbil mal-Europarlamentari Nazzjonalisti ħatar lil David Casa bħala kap tad-delegazzjoni, speċjalment meta wieħed jikkunsidra l-esperjenza vasta tiegħu fil-ħidma tal-Parlament. Simon Busuttil tkellem ukoll dwar id-dista kbir li għatem bejn il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista u qal li sfortunatament il-Partit Nazzjonalista bħalissa m'għandux kredibilità biżżejjed u qal li l-partit se jkun qed janalizza u jaħdem fuq dan ir-riżultat filwaqt li talab lin-nies biex jagħtuh iċ-ċans biex jirbaħ ir-rispett tagħhom. L-Oppożizzjoni Nazzjonalista, spjega Simon Busuttil, se tkun waħda bilanċjata li tagħmel kritika f'waqta u kostruttiva. Tantu hekk li din l-oppożizzjoni kienet l-ewwel waħda fl-istorja ta' pajjiżna li ħarġet bidejata liġijiet ġodda. Dan b'kuntrast mal-politika tal-Partit Laburista li waslet biex fl-aħħar xhur Simon Busuttil kellu jagħmel 4 libelli ibbażati fuq attakki personali li saru fil-konfront tiegħu. Il-Partit negattiv kien il-Partit Laburista pereżempju fuqi personali, attakki taħmiġ fuqi personali illi wasluni biex nagħmel 4 libelli. 4 libelli mhux ċajta. Simon Busuttil qal ukoll li lan tiegħu bħala kap tal-partit u li jkompli jwettaq il-bidliet kbar li diġà qed isiru fil-Partit Nazzjonalista biex il-partit jerġa' jkun id-dar naturali tal-poplu Malti u Awċi.